L-Aġenzija Festivals Malta qed tiċċelebra l-5 snin mit-twaqqif tagħha, 5 snin li matulhom mill-2017 lil hawn organizzat il fuq minn 1000 attività. Fil-fatt l-Aġenzija għamlet il fuq minn 250 attività differenti kull sena. F'konferenza tal-aħbarijiet Festivals Malta mhux biss tħarsa lejn is-suċċess li kisbet kemm ilha tagħmel diversi festivals taħt ir-responsabilità tagħha, iżda nediet ukoll il-programm għas-sena d-dieħla. Festivals Malta se tagħti bidu għall-kalendarju tagħha bil-Valletta Baroque Festival f'Jannar, imbagħad ukun hemm il-Karnival ta' Malta fi frar, il-Festival Mużika u Mużika f'Marzu, Ritmu u l-Malta International Arts Festival f'Ġunju, il-Malta Jazz Festival u Dance Festival Malta f'Lulju, il-Notte Bianca f'Ottubru u The Three Palaces Festival u The Yearly Opera and Music Festival f'Novembru. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta, Annabel Stivala, innotat li l-Aġenzija żviluppat minn Dipartiment ċkejken fih dan il-Kunsill Malti għall-Arti għall-Aġenzija affokata biss fuq l-avvenimenti organizzati madwar pajjiżna. Festivals Malta irresponsabbli wkoll minn 11 il-festival u 5 festi nazzjonali. Stivala qalet kif l-Aġenzija qed tkompli timplementa l-viżjoni tagħha li tħabbret sena ilu u li fost oħrajn tifoka fuq diversi aspetti fosthom is-sostenibilità. Dan qed tagħmlu permezz ta' diversi kollaborazzjonijiet ma' entitajiet privati u pubbliċi sabiex titnaqqas l-impatt tal-karbonju tal-festivals li torganizza l-Aġenzija. U allura l-festivals li nagħmlu nistgħu nkejluhom, naraw x'impatt qed jagħmlu fuq l-ambjent u b'dak li nkunu nafu mid-dejta li jkollna nistgħu naraw x'nistgħu nagħmlu biex intejbu u nagħtu dik id-daqsxejn li nistgħu biex intejbu l-ambjent. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara irringrazzja lil dawk kollha li għamlu parti minn Festivals Malta tul dawn l-aħħar 5 snin, filwaqt li rrimarka li jinsab ottimista l-ġejjien tal-Aġenzija. Aron Zara nnota li minkejja l-isfidi li ġabet magħha l-pandemija, Festivals Malta kien innovattiv billi jagħmel festivals b'mod virtwali. Notte Bianca imbagħad kienet l-ewwel festival wara r-restrizzjonijiet tal-pandemija u ntlaqet tajjeb ferm in-nies madwar 85,000 persuna joħonqu it-toroq tal-kapitali. Aron Zara temm il-messaġġ tiegħu billi appella lil kulħadd sabiex jattendi għal dak li se torganizza din l-Aġenzija matul is-sena d-dieħla. Aħna l-appelli tagħna sabiex l-udjenza li matul dal-aħħar sentej konna din ngħidula qgħod id-dar u aħna niġu għandek illum il-ġurnata l-appelli tagħna sabiex l-avvenimenti kollha li se nkunu din norganizzaw is-sena d-dieħla jingħaqdu magħna u jieħdu gost b'dak li Festivals Malta se tkun qiegħda timplementa fi żmien li ġej. Huwa qal li Festivals Malta se tkompli bil-ħidma tagħha biex tippromovi l-kultura Maltija. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici stqar li l-investiment Festivals Malta mill-Gvern isir biex il-kultura Maltija tibqa' ħajja u tilqa' fiha lill-poplu kollu. Bekk il-ħidma ta' Festivals Malta ittul il-kwalità tal-prodott kulturali ta' pajjiżna f'kull avveniment li torganizza matul is-sena.